Il-Partit Laburista wkoll appella mid-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali li fil-bidu ta' dan ix-xahar tat żewġ siġġijiet oħra fil-Parlament lill-Partit Nazzjonalista. L-appell tressaq nhar it-tlieta mill-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef u mis-Segretarja tal-Eżekuttiv Lidja Qabela. L-appell kien iffirmat mid-deputat mexxej tal-istess partit, l-Avukat Tony Qabela. Fl-appell, il-Partit Laburista saħaq li s-sentenza mill-Qorti Kostituzzjonali hija waħda nulla u bla effett. Dan minħabba nuqqas integrità ġudizzjarja mill-qrati tal-Ġustizzja. Fil-fatt, il-Partit Laburista insista li tul is-smigħ tal-każ kellu jkun preżenti mill-bidu nett, iżda dan ma sarx bil-konsegwenza li l-qorti injorat l-interess legali u politiku tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista rrimarka kif il-qorti kellha s-saħħa ssejjaħ għall-Partit Laburista tul il-każ, iżda m'għamlitx dan. L-appell tal-Partit Laburista tressaq ġimgħa wara li l-Gvern u l-Kummissjoni Elettorali appellaw ukoll mid-deċiżjoni li ħadet il-Qorti Kostituzzjonali.